Mit-8 tal-ġimgħa filgħodu l-UHM Voice of the Workers eskalat sensiela ta' azzjonijiet industrijali li jinvolvu aktar minn 1300 ħaddiem fil-qasam tas-saħħa. Dan wara li l-Gvern ta' Robert Abela ma żammx kemmtu fuq diversi ftehim bil-miktub li ntlaħqu xhur ilu. Dawn l-azzjonijiet jinvolvu lil professjonisti fil-qasam tas-saħħa, l-istaff tal-ambulanzi kif ukoll l-impjegati tas-Stewart Healthcare. Konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-UHM Joseph Vella sostna li l-Gvern Laburista mhux qiegħed iżomm kelmtu ma' dawn il-ħaddiema u insista illi inutli li l-Gvern iħambaq fuq id-dialogu soċjali u d-demokrazija meta jdawwar dak li huwa maqbul bil-miktub kif jaqbel lilu jew saħansitra jinjorah għal kollox. Wasaħa illi l-Union dejjem ħarġet li tal-biberija biex tinstab soluzzjoni għal ġid tal-ħaddiema. Madankollu, il-Gvern wera fost oħrajn mal-istaff tal-ambulanzi illi m'għandu assolutament xejn x'joffri u qiegħed jinjora l-azzjonijiet industrijali tagħhom illi ilhom għaddejjin għal dawn l-aħħar 6 xhur. Mur fuq il-mejda u jgħidlek isma' m'għandniex nofrulhom tal-daw ħaddiema, ma skużi. Inti bħala Gvern sem tasal ir-responsabilità tiegħek. Tista' titħaq bil-union darba u tuża bħala tattika biex twaqqaf l-azzjonijiet industrijali, imma ma semma għarex ġara. Sa, minflok għandek problema li hija ta' kilo, għandek problema li hija ta' ratal. Joseph Vella stqarr li dawn il-ħaddiema huma frontliners u mhux ċabċib fil-galleriji jridu iżda soluzzjonijiet. Ta' fil-waqt li saħaq illi bil-miktub mal-Ministeru għas-Saħħa kien ġie maqbul li mill-ewwel ta' Jannar il-ħaddiema ta' Stewart Healthcare kellhom jiġu assorbiti mal-Gvern sabiex ikun rispettat il-kunċett ta' equal pay for equal work. Madankollu minn dan għadu ma sar xejn. Jasal l-aħħar ta' Diċembru. Laqqas biss ikun kellem il-Union. Jasal l-ewwel ta' Jannar minflok tibda l-implementazzjoni nibdew bl-iskużi. U t-turtu bar kif ħankun qegħdin nimplementaw. Tajjeb, hemmhekk turi li l-Gvern allura da jkun x'għamel daħaq bil-ħaddiema kiteb xi ħaġa li verament ma kellux moħħu li jagħmel. Il-kap eżekuttiv tal-UHM sostna li minn Stewart il-poplu l-ħaddiema sissa ma ħadu xejn ħlift gerfix u taħwit u jittama illi jekk il-Gvern fi ħsibu jilħaq ftehim ġdid mal-kumpanija barranija ma jerġax jiżbalja. Joseph Vella qal li jittama li l-Gvern ta' Robert Abela mhux ser jibda moda ġdida li dak li jkun miftiem mal-unions ma jinżamx. Il-Union ma tagħmel xejn tal-biet ta' barra minn hawn kull ma qed tgħidlu huwa għati l-nies, ħalli l-nies jisarfu dak li inti tajtom bil-miktub. Fil-waqt li dawn l-azzjonijiet jinkludu firxa wiesħa ta' sptarijiet u residenzi fosthom l-Isptar Mater Dei, l-Isptar Karen Grek, l-Isptar Ġenerali Tawdex, l-Isptar Salluqa kif ukoll ir-Residenza San Vincenz de Paul, Joseph Vella insista ċaru tont illi l-Union mhux qed teskludi li jiżdiedu l-azzjonijiet industrijali inkluż azzjonijiet ta' solidarjetà minn ħaddiema lilin minn dan il-qasam. Dawn illum semmaw leħinhom, dawn illum ħadu azzjoni, dawn illum qed jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom. Dawk ta' barra għadhom iridu jibdew għad il-biċċa tax-xogħol. Ta' min wieħed jinnota illi dawn il-ħaddiema tas-saħħa ser ikunu qed ikomplu bix-xogħol illi għandu x'jaqsam mal-COVID-19 każijiet ta' emerġenza u pazjenti bil-kanċer.